Hej, illum ħanaqraw il-ktieb li jismu Il-Papa tiegħi Bravissimo, imma differenti. Ta' Evan Ketkuti. Iċkejkna Stella kienet tifla fuq tagħha u mimlija enerġija. Kont tara dejjem bitbissima fuq fomma u lesta biex tgħin lil kull min ikollu bżonn. Kienet tifla weħida u kif tistgħu taħsbu għal papa u l-mama tagħha kienet il-mimmi ta' għajnejhom. Nistgħu ngħidu li anke min-naħa ta' Stella, il-ġenituri tagħha, speċjalment il-papa tagħha, kienu l-aktar persuni eżis li kellha. Kull meta kienu jiġu jżuru għazzijiet u fost ħafna affarijiet oħra jistaqsuha lil min kienet tħobb l-aktar, dejjem kienet tirrispondihom bl-istess tweġiba. Imma allura Stella, int lil min tħobb l-aktar? Kien iħobb jistaqsi għazziju Franz fil-waqt li kien ikun diġà jaf x'kienet se tkun ir-risposta tagħha. Jien l-aktar li nħobb lil papa, imbagħad lil mama, kienet is-soltu risposta ta' Stella dik il-vuċi rqieqa u ħelwa tagħha. Imbagħad kienet long titlaq tiġri u taqbes fuq il-papa tagħha. Aktar ma komplet tikber, aktar komplet titkattar din il-ġidda speċjali li kellha Stella lejn il-papa tagħha. Kienet tara kif tagħmel biex tqatta kemm jista' jkun ħin mal-papa tagħha. L-għaxqa tagħha kienet il-passiġġata li flimkien mal-papa mal-kelb Max kienu jħobbu jagħmlu madwar ir-raħal tagħhom. Kienet lena tagħha wkoll meta f'xi lejla xitwija flimkien mal-papa tagħha kienu jqogħdu jħarsu minn wara l-ħġieġa tat-tieqa jaraw ix-xita nieżla bil-qliel jew saħansitra xi sajjetta tfaqqa xi waħda kbira mill-bogħod. Imma l-aktar li kienet tkun għall-qalba kien meta kienet toqgħod ħdejn il-papa tagħha fl-istudju tiegħu huwa jpinġi. Għax tajjeb li tkunu tafu li minn barra li l-papa ta' Stella kien missier mill-aktar eżemplari, huwa kien ukoll bravissimu f'dik li hija tpinġija. U fil-waqt li l-papa kien ikun għaddej jpinġi xi pittura, Stella kienet tkun flena tad-dinja, ċaflas fil-ħafna kuluri differenti li kien iħobb jippreparala l-papa tagħha stess. U m'hemmx xi ngħidu, maċ-ċaflis tal-kuluri erħila saqsih mistoqsija waħda wara l-oħra dwar il-kuluri u tpinġija. Imma papa, kif jirnexxilek toħloq pittura daqshekk sabiħa? U l-kuluri kif jirnexxilek tqabbilhom? Kienet tħobb tistaqsih mimlija interess u bajnejha jxielu ċkejkna Stella. U l-papa bil-paċenzja kollha erħilu jipprova jispjega dak kollu li tkun staqsietu ċkejkna Stella. Dan bit-tama li anke hija tikber u tkompli fuq il-passi tiegħu u titħarreġ f'din l-arti ta' tpinġija. Fil-ħajja mhux kollox faċli u anke fit-tpinġija, imma perswas li jekk tkompli titgħallem ftit ftit jirnexxielek tasal ukoll. Konvintissimu li la wasalt jien kapaċi tasal anke ċkejkna tiegħi Stella. Kien dejjem iħeġġeġ għall-papa fil-waqt li jbusa fuq moħħha b'imħabba kbira. Is-snin komplew igerbu minn fuq iċkejkna Stella bħalma gerbu fuq kulħadd. Minn tifla ċkejkna, issa Stella kienet kibret f'tifla gustuża u simpatika. Kienet bdiet tattendi l-ewwel sena tal-primarja fl-iskola l-ġdida f'Jamanta tar-Raħal. It-tagħlim kien ferm għall-qalba u l-iskola kienet tattendi b'ħeġġa li ma bħalha. Imma jekk l-iskola kienet għall-qalba, daqshekk ieħor kienet tkun fuq ix-xwieg biex meta jkun wasal il-ħin tirritorna lejn id-dar. Kienet tkun l-għaxqa tagħha li wara li tasal lura d-dar u tiekol u tlest il-homework toqgħod ħdejn il-papa tagħha fl-istudju ta' tpinġija. Għax issa Stella bdiet tmitt idejha wkoll fit-tpinġija u saħansitra bdiet tpinġi l-ewwel tpinġijiet tagħha. Kienet darba minn dawn il-ġranet meta waqt li l-papa kien għaddejn bl-aħħar dirtokki fil-pittura tiegħu, innota lil Stella bħal donna tiċċassa leħ. Fil-fond ta' qalbu ħass li xi darba kien għad se jasal dan il-mument partikolari. Waqaf minn dak li kien qed jagħmel minnu fih. Resaq qrib tagħha wara li biesa fuq moħħha kif kien iħobb dejjem jagħmel, saqsiha jekk xtaqx tkellmu ftit bejniethom. Iva Stella, naf kemm tħobbni u kemm int gburija bija lin il-papa tiegħek, għalilha b'vuċi kalma l-papa tagħha. Imma issa li qiegħda tikber bdejn innota li jiena kemm xejn differenti mill-missirijiet tal-bib tiegħek. Imma papa,
Int għalfejn kellek tkun differenti mill-missirijiet tal-ħbib tiegħi Lisa u Amelia. Staqsitum bik ma' Stella u kemm xejn mistħija wkoll. Iva Stella, kollox se nispjegalek. Xi darba jiena wkoll kont tifel żgħir bħalek u jiena wkoll kont staqsej din il-mistoqsija lil papa tiegħi, għalilha bil-ħlewwa kollha l-papa. Allura, x'taħsbu li ser jgħidilha l-papa ta' Stella? X'għandu differenti? Imma kif irnexxielu dan li kien differenti u daqshekk bravissimu? Ejja nkomplu naqraw u nkunu nafu.